Dan huwa ġojjel ieħor mill-kollezzjoni tal-Biblioteka Nazzjonali. Din id-darba minn kollezzjoni ta' Inkunabula. Inkunabula huma dawk il-kodba li ġew stampati qabel l-1500. L-istampar kien beda minn Johannes Gutenberg madwar l-1450 u l-kodba li ġew stampati minn dak iż-żmien sal-1500 ninkunsidrawhom bħala Inkunabula. Jiġifieri tal-bidunet, għax inkunabulum tfisser literalment cradle, allura speċi meta l-kodba kienu għadhom fil-bidunet tagħhom. Dan il-ktieb jitratta l-istorja ta' Rodi, tal-gżira ta' Rodi fejn kien hemm il-kavallieri dak iż-żmien meta ġie stampat il-ktieb u kien miktub minn persuna importanti ħafna fl-Ordni ta' San Ġwan, Guillaume Carsan. Issa Carsan ma kienx kavallier tal-Ordni, però kien viċi kanċillier minna ma kien ċifiri kavalli propja, kien viċi kanċillier u anki segretarju tal-Gran-Mastru d'Aubusson. Il-volum jitratta l-istorja ta' Rodi mhux biss ta' kavallieri meta kienu Rodi, ma anki ta' Rodi bħala post. Fis-sens li pereżempju jiddeskrivi t-terremot li kien hemm Rodi, u mbagħad jiddeskrivi wkoll l-assedju tal-1480 mit-Torok u il-mawra wkoll ġewwa Rodi tal-Prinċep Tork Zizimi. Huwa mimli stampi li ngħidulhom woodcuts, mit-teknika tagħhom huma woodcuts. Il-teknika tal-woodcuts kienet ikkonsisti li l-istampi kienu jiġu imnaqxin fuq blokok tal-injam u mbagħad imdekkin blinka u tiġi stampata fuq il-karta, f'dan il-każ huwa karta, mhux parċmina. Il-skript huwa skript gotiku tipiku ta' dak iż-żmien. Meta ġew stampati l-kodba fil-bidu fil-Ġermanja kienu jużaw il-skript gotiku. A differenza ta' dawk il-kodba li kienu ġew stampati l-Italja fejn kienet tintuża l-iskript Karolina ngħidula li kienet iktar rounded u fifa dan huwa pointed script. Issa fil-kolofon ta' dan il-ktieb l-ewwel tajjeb ukoll nispjegaw li fil-bidu tal-istampar ma kienx ikun hemm l-informazzjoni fil-bidu ta' ktieb imma fl-aħħar. Fil-fatt ma kienx hemm laqas title page. L-informazzjoni kienet tkun fl-aħħar u għandna l-informazzjoni kollha ġifieri min kitbu il-ktieb. Mill-kolofon ukoll nafu li dan il-ktieb ġie stampat mill-istampatur Ġermaniż Johann Regger fil-belt ta' Ulm fl-istamperja tiegħu u tlesta nhar l-24 ta' Ottubru 1496. L-legar tiegħu l-istess mhux oriġinali kien sar fl-1950 peress li l-kollezzjoni tal-Inkunabula li tagħha għandna xi 60 item fil-kollezzjoni, ħafna minnhom kellhom il-bindings tagħhom fi stat ħażin allura ġew irlegati mill-ġdid fil-ħamsinijiet mill-Bibliotekarju ta' dak iż-żmien Domar Rongwanes. Dan il-ktieb huwa importanti ħafna wkoll għaliex fih mhux imħabba l-kontenut tiegħu biss imma għaliex fuq il-flyleaf hemm żewġ noti, wieħed minn Carsan stess, miktub minn Carsan stess bidu u ieħor minn Giacomo Bosio li huwa storjografu tal-Ordni li iktar tard kiteb l-istorja tal-Ordni fejn jgħid li dan il-ktieb huwa una prezzjoża ġojja. U jgħid ukoll li kien fil-kollezzjoni tiegħu, però kien ġie għandu minn kavallier importanti ieħor fra Saba di Castiglione. F'wieħed mill-woodcuts naraw il-Carsan stess jippreżenta kopja ta' dan il-ktieb lill-Gran-Mastru ta' Rodi li kien dak iż-żmien Pierre d'Aubusson. Carsan kif għadna kien viċi kanċillier tal-Ordni, kien Flemish minn Flanders u miet nafu li miet fl-1501 jiġifieri 21 sena wara l-assedju ta' Rodi u ftit snin wara li ġie stampat dan il-ktieb.